Il-Pulizija għadha għaddejja bit-tfittxija tagħha għal Ramzi Abu Kemm li huwa suspettat bil-qtil ta' Mario Farrugia fost lista twila ta' reati oħra. Il-Pulizija qed tappella biex kull min għandu xi informazzjoni jgħaddi anke b'mod konfidenzjali lid-depo. Il-Libjan li jinsab imfittex mill-Pulizija huwa wieħed mis-suspettati ewlenin fil-qtil ta' Farrugia. Ir-raġel li nstab bla ħajja f'bagol ta' karozza f'Ħal Qormi fil-5 ta' April li għadda. Dak iż-żmien permezz ta' evidenza kemm forensika kif ukoll kameras ta' sigurtà kienu ġew arrestati 4 persuni, fosthom il-Libjan li tul dawn l-aħħar snin kien involut f'diversi reati kriminali. Lura fl-2018 Abu Kemm kien ġie akkużat bil-qtil ta' Mahmoud El Mejdi fil-Ħamrun. Dan ifisser li l-persuna mfittxija kien akkużat f'żewġ każi ta' qtil filwaqt li kien ukoll akkużat bi 3 każi ta' serq fl-2017 u 2 fl-2019 fejn kien akkużat li seraq familja barma fuqu u 3 persuni oħrajn waqt li kien qed jeddidhom b'sikkina. Dawn l-aħħar reati kien għamilhom waqt li kien ingħata il-ħelsien mill-arrest. Filwaqt li l-pubbliku huwa mħeġġeġ sabiex iżomm l-attenzjoni minn dan ir-raġel kelli mal-pulizija ma żvelawx ma' Net News kemm ilu ma jiffirma l-assa hekk kif hu jinsab infittex waqt li qiegħed barra fuq libertà proviżorja.